F'pajjiżna rreġistra l-14 il-vittma ta' COVID-19. Il-vittma li huwa anzjan ta' 85 sena kien irriżulta pożittiva għal COVID-19 fis-26 ta' Awwissu u ddaħħal l-isptar 6 jiem wara hekk kif il-kundizzjoni tiegħu qelbet għall-agħar. Huwa miet is-Sibt filgħodu fl-IDU fl-Isptar Mater Dei. Din l-aħbar tħabbret permezz ta' stqarrija mill-Ministeru għas-Saħħa li fost ftit dettalji qalet li l-anzjan miet waqt li kien pożittiv għal COVID-19. Jidher li l-vittma huwa tabib tal-familja li kien ilu f'din il-kariga għal aktar minn 50 sena u li sa ftit ta' xhur ilu kien għadu jservi fil-komunità. Intant fl-aġġornament li ta' kuljum joħroġ biss fuq il-paġna ta' Facebook tal-Ministeru tas-Saħħa irriżulta li 30 persuna rriżultat pożittiv għal COVID-19 f'Malta. Dan minn 1703 swabs li saru fl-aħħar 24 siegħa, ammont sostanzjalment inqas milli konna qegħdin naraw fl-aħħar jiem. L-Awtorità tas-Saħħa ħabbret li 36 persuna fihom il-virus biex bekk il-każi attivi f'pajjiżna huma 529. Net News huwa l-unika kamra tal-aħbarijiet li qed jagħti stampa ċara tal-każi f'pajjiżna, inkluż l-immigranti li jinsabu f'Malta u huma pożittivi għall-virus. Dan meta l-Gvern għażel li ma jinkludihomx fin-numri totali ta' persuni bil-COVID-19 f'pajjiżna. Il-każi totali rreġistrati f'pajjiżna mis-7 ta' Marzu l-hawn issa telgħu għal 2188 persuna u dawk imfejqa issa jlaħqu l-1608 persuni. Bin-numru tal-vittmi żdied b'4 f'temp ta' ġimgħa għal 14 f'kollox. Il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar li mill-każi li ħarġu pożittivi l-ġimgħa 3 persuni huma qraba ta' każijiet pożittivi li diġà kienu infurmati. 5 ħadu dan il-virus minn fuq il-post tax-xogħol, 3 każi minn kuntatt dirett ma' każi pożittivi oħra u xejn anqas minn 8 każi kienu sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn ħadu l-virus. Hekk kif ġiet fit-tmiema 26 ġimgħa minn meta nstab l-ewwel każ ta' COVID-19 f'pajjiżna, f'din il-ġimgħa ġew irreġistrati 233 każ ġdid filwaqt li tilfu ħajjithom 3 persuni waqt li kienu pożittivi għal dan il-virus.